L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Fitch ikkonfermat ir-rating ta' Malta fil-livell A+ bi prospetti stabbli. Fl-aħħar rapport tagħha dwar l-ekonomija Maltija, Fitch qalet li dan ir-rating hu dovut għal tkabbir ekonomiku robust, għal dħul li ras għal ras u sħubija fl-Unjoni Ewropea u żona euro. Qalet li Malta għandha fost l-aktar prestazzjonijiet ekonomiċi b'saħħithom mill-pajjiżi li jarblu l-esperti tagħha. L-Aġenzija Internazzjonali nnotat li mill-2014 l-ekonomija Maltija kibret b'86%, jiġifieri kważi 6 darbiet aktar mitkabbir fiż-żona euro. Jirriżulta wkoll il-prodott domestiku gross f'dan il-perjodu kiber b'6.5%. Fitch qalet li Malta għandha fost l-ogħla rati ta' impjieg fl-Unjoni Ewropea. Qalet li l-impjiegi telgħu minn 180,000 fl-2015 għal 320,000. Irrimarkat li l-industriji tal-ICT, it-turiżmu u s-servizzi finanzjarji qed jagħtu momentum lill-impjiegi u tkabbir ekonomiku. Semmiet li l-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea qed ibassru tkabbir ta' madwar 5%, waqt li min-naħa tagħha Fitch qed tantiċipa li l-ekonomija Maltija se tikber b'4.3% din is-sena u b'4.1% fl-2026 wara tkabbir ta' 6% fl-2024. Fitch issemmi wkoll li Malta billi għandha ekonomija bbażata fuq is-servizzi hija nqas esposta minn pajjiżi oħra Ewropej għat-tariffi ta' Trump. Dwar id-deficit, Fitch qalet li fl-2024 dan niżel għal 3.7% u qed bassar li dan ikompli jinżel għal 3% din is-sena għal 2.7% fl-2026 u għal 2.5% fl-2027. Hawn Fitch osservat li l-Gvern Malti jista' jnaqqas id-deficit mingħajr ma jdaħħal miżuri fiskali ġodda. Fitch qed bassar li l-Gvern miexi fit-triq it-tajba biex din is-sena jew is-sena d-dieħla iniżżel id-deficit għal 3%. Fitch qalet ukoll is-settur bankarju Malti għad għandu likwidità kbira, livell ta' kapital b'saħħtu u kwalità ta' assi adegwata.